Il-gvern ma jistax jitkellem dwar l-ugwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel fil-waqt li jkompli jwettaq ħatriet li jsaħħu strutturi ta' tmexxija dominati mill-irġiel. Sostnit dan fi stqarrija l-Malta Women's Lobby fejn esprimiet diżappunt kbir dwar nuqqas qawwi ta' rappreżentanza tan-nisa fl-aħħar ħatriet li saru f'karigi għolja fis-servizz pubbliku eżatt wara l-elezzjoni. Ġie spjegat li mit-22 segretarju permanenti maħtura mill-gvern ta' Roberta Bela, 3 biss huma nisa li jfisser li n-nisa jokkupaw biss 13.6% ta' dawn l-ogħla karigi amministrattivi. Sitwazzjoni simili tidher ukoll fil-ħatrit ta' Chief Information Officers fil-Ministeri minn 20 kariga, waħda biss hija okkupata minn mara. Skont il-Malta Women's Lobby dan mhux sempliċiment żbilanċ numeriku, iżda sinjal ċar li n-nisa għadhom fil-parti l-kbira esklużi mill-ogħla strutturi fejn jittieħdu deċiżjonijiet importanti f'pajjiżna. L-għaqda sostniet li din is-sitwazzjoni hija inaċċettabbli, speċjalment fid-dawl tar-realtajiet tas-soċjetà tal-lum. Matul dawn l-aħħar snin in-nisa kisbu livell għoli ta' edukazzjoni, tanti kienu jiffurmaw madwar 60% tal-gradwati fl-edukazzjoni terzjarja. Barra minn hekk in-nisa jirrappreżentaw sehem sostanzjali tal-forza tax-xogħol fis-servizz pubbliku u fis-settur pubbliku. Għaldaqstant il-Malta Women's Lobby qalet li mhux kredibbli li wieħed jargumenta li m'hemmx biżejjed nisa kapaċi, kwalifikati u b'esperjenza biex jokkupaw dawn il-karigi. Il-Malta Women's Lobby semmiet kif dawn ir-riżultati għandhom iwasslu lill-awtoritajiet kompetenti biex jeżaminaw il-proċessi u l-kundizzjonijiet marbuta ma' dawn il-ħatriet sabiex jiġi stabbilit jekk hemmx ostakli qed iżommu lin-nisa milli japplikaw għal dawn il-pożizzjonijiet. Fi stqarrija l-Malta Women's Lobby sostniet li l-kwistjoni mhix in-nuqqas ta' nisa li għandhom il-mertu meħtieġ, il-kwistjoni hi jekk il-mertu tan-nisa u xed jiġi rikonoxxut, apprezzat u tradott f'ħatrit fl-ogħla livelli. L-għaqda temmet tajt li l-ugwaljanza ma tistax tibqa' biss aspirazzjoni iżda tiġi prattikata wkoll fil-ħatrit li jagħmel il-gvern.